In-nuqqas ta' lifts f'numru kbir ta' akkomodazzjoni soċjali qed iwassal għal diffikultajiet kbar għal mijiet jekk mhux eluf ta' Maltin li jgħixu fis-social housing. Meta dawn in-nies daħlu jgħixu fl-akkomodazzjoni soċjali aktarx li ma kellhomx problemi ta' mobilità, iżda hekk kif il-popolazzjoni fl-akkomodazzjonijiet tal-gvern qed tikber, il-problemi ta' aċċessibilità qed jikbru magħhom. Kien dan il-ħsieb wara filmat li ttella online minn Claire Meli, mara li ftit ta' żmien ilu għamlet operazzjoni f'saqajja u sabet diffikultà biex titla' 4 sulari ta' raġġ meta marret biex iżżur lil mama tagħha. Ħafna flets tal-gvern li l-hom mibnijin snin, il-popolazzjoni tagħhom qed tixjih u qed tikber u qed timrat. U ħafna minn nies qegħdin ġo darhom imsakrin ġo darhom qatt jistgħu joħorġu. Hemm min laqqas biss imur l-isptara l-visti li għandu bżonn għax ma jistax joħroġ mid-dar. Il-filmat li tellet Claire online huwa evidenza ta' nuqqas ta' aċċessibilità f'binjiet ta' akkomodazzjoni soċjali. Dan il-filmat partikolari juri binja tal-gvern f'Santa Luċija. Claire ma tgħix f'din il-binja iżda sabet diffikultà meta wara operazzjoni f'saqajja marret għal ftit mistrieħ ma' omma. Jiena ġejt konxja kif ġejt il-bżonn li nitla' taraġ biex immur noqgħod ftit tant ommi għal mistrieħ għax ma nistax jieħu ħsieb tiegħi nnifsi. Ma minżux ċifikament għalija għal ħadd ieħor. Ġejt konxja tal-problema anke tal-familja tiegħi li huma ommi u oħti li għandhom mart kroniku li ma jistawx jinżlu jitilgħu tarax kif iridu huma. Biex persuni applikaw għal-lift f'akkomodazzjoni tal-gvern trid issir applikazzjoni apparti ħafna ġiri u proċeduri li jkunu jridu jsiru mill-persuni li jkunu qed japplikaw għal-lift. Iżda ċertu ġiri neċessarju żgur li ma jistax isir minn anzjani jew persuni b'mart kroniku li b'konsegwenza tek qed jispiċċaw imsakrin f'darhom. Claire tissuġġerixxi tibdil fil-mod ta' kif persuni vulnerabbli u b'nuqqas ta' aċċessibilità xorta waħda jkunu jistgħu japplikaw għal-lift. Jiena nħoss li bil-files tal-isptar li jiddikjaraw li dawn huma b'mart kroniku u b'mart mentali, ġast jgħaddu l-formoli u jiġu mill-ewwel jiġifieri dal-affarijiet m'hemmx għalfejn dak il-proċeduri kollha u titla bord u jarawk u jiġu inkella jekk iridu jagħmlu assessment tal-pazjenti jiġu ġo darhom għax daw waqqas biss nafdawhom imorru jimlew il-karta tal-pinnoli. Aħseb wara jagħmlu dal-affarijiet kollha li huma neċessarji. Tibdil fil-mod kif isiru l-applikazzjonijiet għal-lifts fis-social housing żgur li jwassal għal titjib fil-ħajja ta' eluf ta' Maltin u Għawċin li bħalissa qed jibqgħu jsofru s-solitudni minħabba nuqqas ta' aċċessibilità.